Lodwa tajba, illum is-Sibt 30 ta' Mejju. Nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju mmexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Illum ninaqdu fit-talb mal-Papa Franġisku li llejla fil-5:30 se jitlob ir-Rużarju mill-Grotta ta' Lourdes fil-ġonna tal-Vatikan. Nitolbu biex bl-għajnuna tAlla tintemm il-pandemija tal-COVID-19 fid-dinja. Nitolbu wkoll l-Ispirtu Santu sabiex jagħti d-don tal-erf u jnebbaħ l-imħuħ tal-esperti u xjentisti biex tinstab kura għal dan il-virus. Id-dixxipli kollha qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija Ġesu u ma' ħutu. Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tagħha l-Missier u l-Għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ninaqdu flimkien mill-qalb ta' Ulied nitkellmu mal-Missier tagħna f'dan il-moment għażiż tal-Qudiesa. Npoġġu ruħna f'idejh, nitolbuh ukoll jagħder in-nuqqasijiet tagħna, jaħfrilna t-tnubiet tagħna, u aħna min-naħa tagħna nirringrazzjawh għall-maħfra tiegħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Għatina o Alla li tista' kollox li bil-grazzja tiegħek matul ħajjitna inġibu ruħna kif jixraq lil festi tal-Għid b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Eluq tal-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta tħanna Ruma, Pawlu tawh il-permess li joqgħod għalih b'suldat qassa miegħu. 3 ijiem wara huwa laqqa flimkien miegħu il-kapijiet tal-Lut u kif kienu miġbura miegħu qalilhom: L-aħwa, għalkemm jiena ma għamilt xejn kontra il-poplu jew kontra d-drawwiet ta' missirijietna f'Ġerusalemm, tawni priġunier f'idejn ir-Rumani. Dawn sħarġu il-każ tiegħi u riedu li tilquni għax ma sabuli xejn li għalih kienet tistħoq lill-mewt. Imma billi l-Lut żammew qiebes jiena kelli nappella quddiem Ċesari, mhux għax kelli xi ngħid mal-poplu tiegħi. Għalhekk tlabtkom tiġu biex narakom u nkellimkom għax jien minħabba t-tama li ta' Iżrael ninsab marbut b'din il-katina. Pawlu dam joqgħod hemm għal 2 snin sħaħ fid-dar li kien kera. Hemm kien jilqa' lil dawk kollha li kienu jiġu għandu, ixandrilhom is-saltna ta' Alla u jallimhom fuq il-mulej Ġesu Kristu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien, il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Il-mulej hu fit-tempju mqaddes tiegħu. Il-mulej fis-sema għandu it-tron tiegħu. Għajnejh fuq il-bnedmin jitfa' biex far għajnejh jiflihom. Flimkien, il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Jarbel il-mulej il-ġust u l-ħażin u jobot lil min iħobb id-dnewwa għax ġust il-mulej u jħobb il-ġustizzja, wiċċu jdawwar lejn minnu sewwa.
flimkien, il-mulej idawwar wiċċu lejn minnu sewwa. Nibatilkom l-Ispirtu tal-verità jgħid il-mulej u nwasslilkom għall-verità kollha. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Ġwanna. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Pietru dar u ra lid-dixxiplu li kien iħobb Ġesu miexi warahom. Dak id-dixxiplu li waqt l-ikla kien imtett fuq sider Ġesu qallu mulej minnu li se jitradik. Pietru mela kif ra lil dan qal lil Ġesu u dan mulej se jsir minnu? Ġesu qallu inti x'inhu affarik jekk jiena rridu jibqa' sa ma niġi. Int imxi warajja. B'hekk ġriet ix-xnija fost l-aħwa li dak id-dixxiplu ma kienx se jmut. Madankollu Ġesu ma qalx li ma kienx se jmut, imma biss jekk irridu jibqa' sa ma niġi. Inti x'inhi affarik? Dan huwa d-dixxiplu li qiegħed jagħti xhieda għal dan kollu u li kiteb dawn il-ħwejjeġ u aħna nafu li x-xhieda tiegħu hija minnha. Iżda hemm ukoll bosta ħwejjeġ oħra li jagħmel Ġesu li kieku wieħed kellu jikteb kollox ħaġa b'ħaġa, naħseb janqas id-dinja stess ma kienet tesaħħom il-kotba li kienu jinkitbu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Ma nafx ġili xikolkom distrazzjonijiet fit-talb. Jien almenu ikolli ħafna u dejjem nissiltu magħhom, però ma noħduwix bi kbira. Ġesu fil-Vanġelu kellu lil Pietru miexi warajh, konverzazzjoni li smajna l-bieraħ, tħobbni int u dik ir-risposta mqanqla mill-qalb ta' Pietru, imma ftit wara jerġa' ikollu distrazzjoni. Pietru idur fuq ta' warajh u jibda jsaqsi fuq ħadd ieħor. Hekk id-distrazzjonijiet u Ġesu jgħidlu int imxi warajja. Int imxi warajja. Forsi x'inhu huma d-distrazzjonijiet tagħna anke waqt li qegħdin insegwu nitolbu mid-djar tagħna. Hekk forsi illum qegħdin nispiċċaw qisu series, sensiela bħalma jkollna diversi sensieli oħrajn fuq it-television jew fuq mezzi oħrajn li għandna llum. Hekk għaliex għalaqna bil-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għandna l-aħħar xena eżatt, rajna pass matul dawn il-50 jum tal-għid, imxejna ma' diversi karattri fost l-oħrajn ta' Pawlu. Minn bniedem li qed żagħżugħ jieħu gost kważi bil-tħaġġir ta' San Stefnu, għal bniedem li qed jitfa' l-insara fil-ħabs, insibuh issa fil-ktajjen hawnhekk fl-aħħar xena tal-Atti tal-Apostli. Imma mimli b'libertà aktar minn qabel. L-aħħar vers hekk jimpressjonani immens, hekk li kien ixandrilhom is-saltna Talla u jgħallimhom fuq il-mulej Ġesu bil-kuraġġ u bla tfixkil. Jidher li tilef il-libertà imma huwa l-iktar bniedem ħieles. U dan il-vjaġġ jidher li spiċċa. Għada se tibda xi sensiela oħra. Interessanti li l-Vanġelu ta' għada kważi jirritornana l-bidu għaliex insibu lid-dixxipli maqfulin fil-biża' u jidħol Ġesu f'nofshom u jagħtihom l-Ispirtu Santu. Għada terġa' tibda mill-ġdid il-mixja tiegħek. Int imxi warajja. Issa l-mixja li jagħmel Pawlu tittamilha int ukoll. Anke Pawlu li qiegħed fid-dar maqful hemmhekk, ma nafx hekk sentejn sħaħ ma jistax joħroġ jew jiċċaqlaq bil-libertà, imma fil-verità minn hemmhekk qiegħed ixandar. Kultant hekk aħna ngħixu l-Knisja bħala spettaturi. Jien nagħmel biċċa żgħira tiegħi,
l-aqwa li jisum ma noffendix wisq, imma daqshekk. Distrazzjoni li mbagħad il-ħajja hija normali tiegħi m'għandix taqsam xejn ma' Ġesu daqs li kieku il-Vanġelu ma baqax jagħti dawl fis-soċjetà tagħna, kultant bil-mistħija jisu li tkun nisrani aħjar taħbija lix ma tgħinekx fis-soċjetà. Hekk li ngħixu l-ħajja nisranija tagħna b'nofs qalb, bla ħeġġa, bla spirtu. Imma is-sensiela li rajna timlina b'kuraġġ. Pawlu bil-kuraġġ u bla tfixkil ixxandar is-saltna talla. Ejjew nitolbu bil-qawwa kollha li l-Mulej għada jagħtina mill-ġdid id-don tal-Ispirtu Santu. Ħalli nkunu knisja mimlija b'ferħ, b'ħeġġa li nilqgħu il-min jiġi għandna u nwasslu is-sabiħ tal-Vanġelu fis-soċjetà tal-lum. Saħħim il-kelma talla fiduċja kbira f'din il-qawwa tal-Ispirtu li l-Mulej jagħti lilna ejjew inresqu t-talbiet tagħna. Ntolbu l-ewwel nett għalina bħala Knisja biex il-Mulej ikompli isaħħaħna bl-Ispirtu Qaddis tiegħu ħallina nirbħu d-distrazzjonijiet li jtelfuna milli nkunu impenjati bis-serjetà biex inxandru l-Vanġelu, jagħmilna Knisja magħquda mimlija bl-imħabba ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għad-don tal-erf, l-Ispirtu tal-erf ta' Alla, tolbu mod speċjali għal dawk li huma xjenzati, għal dawk li għandhom ir-responsabilità li jieħdu deċiżjonijiet importanti li bihom hekk tant jolqtu persuni, Mulej għatihom l-Ispirtu tiegħek fid-deċiżjonijiet li jridu jieħdu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbu wkoll għad-don tal-qawwa għalina l-koll aħna nieħdu nagħmlu l-għażliet tagħna, tolbu għad-don tal-qawwa anke mod speċjali għal dawk li huma tfal u żgħażagħ, speċjalment dawk li se jirċievu qed jippreparaw ruħhom biex jirċievu l-griżma tal-isqof ħalli jkomplu jrawmu fihom karattru sod li jibni t-tajjeb. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Tolbu għal ħutna li jinsabu fl-isptarijiet, jinsabu fid-djar tal-anzjani, li qed jitħabtu weħidhom fil-ħajja, tolbu għal dawk li għandhom bżonn id-don tas-saħħa, tolbu l-Mulej ukoll ikompli jagħtihom is-sabar fid-diffiċli li jkunu qegħdin jaffaċċjaw, iżomm fihom qalb miftuħa biex tħares u titlob għad-dinja ta' madwarhom, tolbu wkoll għal dawk kollha li qegħdin jagħtu lilhom infushom fis-servizz tas-saħħa fid-djar u fl-isptarijiet tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu l-Mulej jagħti l-mistrieħ ta' dejjem il-ħutna li ħallewna kemm kawża tal-virus kif ukoll minħabba kawżi oħrajn. Tolbuk Mulej tagħtihom il-ferħ tiegħek ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej nirringrazzjawk għaliex inti tisma' dak li hemm fil-profond tal-qalb tagħna u ma tħallinix weħidna. Kompli jagħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. tajtna dan il-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem.
Imbirek int mulej għala tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej biex l-Ispirtu Santu fil-mixja tiegħu iħejjina għas-sagramenti tiegħek għax hu l-maħfra tad-dnubiet kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U wara li qam mill-imwiet, wara li lu nnifsu bid-djar lid-dixxipli tiegħu kollha u qudiemhom tela s-sema biex jagħtina sem fil-ħajja tiegħu ta' Alla. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew blena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenn għalina l-koll nitolbuk agħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox,
flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Miġburin fl-imħabba tal-Missier nitolbu flimkien it-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minħati għalina. U la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Jew nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. L-Ispirtu Santu jagħtini glorja għaliex hu jieħu minn dak li hu tiegħi u jħabbru lilkom jgħid il-mulej. Alleluja. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej jagħti widen għat-talb tagħna
biex kif aħna għaddejna mir-riti tal-patt il-qadim għas-sagramenti tal-patt il-ġdid, hekk ukoll inwarbu l-ħajja qadima tagħna u niġġeddu bit-tqaddis ta' ruħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna, u Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina dnubietna, bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Sant Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta sitna Marija preżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu sal-Verġina flimkien, slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turfnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Marija Umm Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu l-qattal btagħna, Missier etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella is-sema, itlob għalina, sultana tar-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja,
itlob għalina, Sultana tal-Paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina, talba lil San Mikil, San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irbieħ. Amen. Kiew nippreparaw ruħna biex nirċievu il-barka ta' Alla, nitolbu b'mod speċjali illum bl-interċessjoni wkoll ta' Omna Marija lil mulej jimlina bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Kiew niftħu qalbna ħalli nħallu l-Ispirtu ta' Alla jagħmar fina, jagħmar fid-djar tagħna u jibdilna f'dixxipli kollha ħeġġa biex inwasslu l-Vanġelu ta' Kristu. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Faħru l-Alla flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek kbirhom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-Qaddissin kollha tiegħu.
Qabel intemmu dan il-mument ta' talb ninfurmakom li l-isfijiet ta' Malta Għawdex qed jistidnuna biex għada fil-jum solenni ta' Għid il-50 meta kellha sseħħ fostna iż-żjara tal-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku ninaqdu fit-talb għall-Papa, għall-Knisja, għall-pajjiżna u għad-dinja. Għalhekk il-lejla fil-5:30 TVM2 se jwasslilkom xandira diretta mill-ġonna tal-Vatikan fejn il-Papa Franġisku ser jitlob ir-Rużarju f'kollegament ma' diversi santwarji Marjani fid-dinja fosthom is-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu f'Għawdex. Eżatt wara fis-6:30 tixxandar il-Quddisa mill-istess santwarju. Dan it-talb għall-Papa, għall-Knisja, għall-pajjiżna u għad-dinja jissokta għada il-Ħadd fid-9:30 ta' filgħodu meta l-Arċisqof Charles Scicluna jiċċelebra qudiesa mis-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa. Fis-6:30 ta' filgħaxija dejjem fuq TVM2 tixxandar ukoll qudiesa bl-Ingliż. Infakkarkom li l-lejla fis-7 tixxandar qudiesa għaż-żgħażagħ fuq il-YouTube channel u l-Facebook page tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Grazzi tal-li kontu magħna, nawguralkom ilkoll il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Insellmilkom.